Il-bniedem suppost jorqod fih 15-il minuta. Intom, kemm iddumu biex torqdu? Temmel in-nies kollha jippruvaw jorqdu fuq idhomu naqa' biex jorqdu. Mhux ovvja jekk intsaqgħu antik, maħmuġ u skomdu, mhux ovvja. Imma jekk għandkom din il-problema tinkwitawx. Ċimplu lil Silvia Bazar u Mario jaqdikom żgur u jsolvilkom il-problema billi ġibu saqgħu ġdid bħali sabiħ. Xitbieħ, jien tisħajlik x'influencer. Jiena le, imma din ġejja sinjuri hija influencer kbira, sinjuri għalikom Demari! X'introduction, eh? Rax daħlanda, eh? Jisa għattusa. Isma, għatt intervistaw fuq sodda? Le, di l-ewwel darba. Eh, l-ewwel darba. L-ewwel darba. U kemm torqod inti kuljum, għatta l-kurzita. Ħalas hijak. Jiena naħseb 7 hours nagħmilhom. U titfallu xi waħda għall offsinar? Le, darba bil-axija. Darba bil-axija. Għal-għal nofsinar ma jenna xie. Jitħob torqob bħala persi. Le, nħobbu, l-irqattija jirridu. Imma darba, t-fil-axija, daqsek. U jina minn dawk li n-nintafaġ bil-għan kan kun fuq s-sufan u nal-għajna u norqot. Għal-ewel. Ma għal-ewel. Xdona għandek. Isma, inti għandek il-qam ta' l-amu. Ijuha. Li għal minn ma jafx, ija din. Spiegħalna naqra l-istorja ta' l-amu. Mela, jiena kont fissata ħafna fuq cartoons Ġapuniżi. U l-amu hija cartoons li kienet mill-ispazju u msomhom baġġiet fid-dinja u kien hemm daw kienet tiffansjah, msomhom meta kien joqgħod imqarja għax kien ħofra ħafna l-girls, kienet toqgħod tixxukjah. U msomhom jiena fissajt fuq dal-cartoons u tal-karnival kont noqgħod nilbes bħalhom, msomhom bad baqgħet li tal-lamu. U tħossok li ġejt mill-ispazju. Tħossok li xikultant tkun fl-ispazju. Inkun fl-ispazju u ġejt mill-ispazju. Isma' għax forsi ftit jafu għad il-biċċa xogħol fuq. Mela inti b'xi mod. Tajjeb qabel il-ħaqd influencer kellek suċċess kbir fil-qasam tas-sejs, mhux hekk kont vera brava biex bieħħa rasek dawn l-affar. Mhux ħarsek insomma dak żmien ma' kumpanija. Imbagħad fejn iddeċidejt li tagħmel dil-qalba u ssir influencer, kif għamilta? Mela ħanibdew minn qabel, ġifieri minn qabel meta kien hawn naqra forsi l-internet fil-bidu, xorta minn dejjem kont inħobb. Kont internet fil-bidu x'aktar. Kont inkollu naqbad email list dak iż-żmien u konna nibatu email, pereżempju jien naf insib xi ħaġa mulġa restorant insibu interessanti u kont nibatu kulħadd illa llus ibda restorant ferra tajjeb kont noqgħod. Illum illegali. U ma kontx naf illegali ma dak iż-żmien kien qed nagħmel ħaġa. Ma xogħol laqgħa skont tagħmel. Le, qatt ma qlajt xejn, ġifieri jekk mogħġa restorant mor tħallas normali, ġifieri vera kont inħobb. Eżatt tiftakar. Jien ma niftakrekx. Anke tal-lamu niftakar jien ma insomm, eh. Komplejn. U insomma, u ċifieri jiena minn dejjem kienet hemm din il-ħaġa u dejjem kont inħobb it-television, ir-radio u dawn l-affarijiet kont dejjem minnhom tkun ġo fit u tħobhom. Ovvjament kont naħdem full time fuq sales, kont inħobbu ħafna wkoll. U jisek taf kif. Għatt id-dinijiet. Eħe, mbatt, anyway, mbatt ġiet l-kumpanija li kont ħanaħdem dbiħet u ġiet l-opportunità li għaj kien jisni nitlaq, tlaqtu għet ismissa ċans. Jo wissa, jo għat. Jo għat, ħat kors, għamil diploma, studijajt, ecc. Għamil l-ewel sena, ma taqla xej, ovvjament, għax l-ewel sena. Jisek esperienza. Mbatt, jo, mbatt għal-bambin. Mbatt, il-nexi lektiex. Naf li għattina li torqot xi 5 minuti. Immeta dik id-darba li ma tkunx tista' torqod. X'inhu mal-ħsibijiet li jżommu kemm qajma. Jien naf jew ikolli t-tifel ma jiflaħx hemm bel żgur ma norqodx. Taf x'inhu jiġrieli dal-aħħar? Qed inqum fl-erba' ta' filgħodu. Xieħa. Vera tifer! Qed inqum fl-erba' ta' filgħodu. Oh ma nkunx nista' norqod. U mbagħad norqod wara l-ħamsa u nofs u ma nkunx nista' nqom imbagħad ovvjament. Bħalma ġalli dal-għodu għandha għajnejja hekk. Pafi. Isma, inti il-ħin kollu tista' tgħid ukoll f'parti mill-affarijiet li tella jkunu ma' tfal tiegħek ġu tokkupalhom il-ġurnata, mhux hekk? Mhux hekk. It-tfal tiegħek imma meta jaħarsu lejk bħala l-mami influencer tajjeb lo ħaġa jifmu l-ġob li tagħmel jaħsbu li ġob jew jaħsbu li l-mami qed toħodhom x'imkien. Iż-żgħir forsi għadu jara bħala xi ħaġa fan. Naħseb li l-kbir issa fema li huwa l-ġob tiegħi. Ovvjament il-kbir ma jridx jidher imkien, ma jridx xejn assolutament ikollu x'jaqsam. Ma jixtiewx iżiru bħal ommu. L-kbir żgur li le,
Iż, ifam iż-żajra għandu 7, so ma tistax teħtax daw jaf jikbru jimbidlu, pero il-kbir minn dejjem kien ma jħobx il-kamera, u żżajr bil-konta, żżajr vera jħobb, żżajr. Ħalommu. Ejwa, żżajr jidher li huwa bħali, żżajr, żżajr jidher li jħobb. Imma għal dawk in-nies illi jien naf li anke inti issa isek qed tagħti dat-tarif li taf inti lil-ħadd ieħor ukoll sewwa. Tista' tgħix bħala influencer, ġifieri speċjalment għax inti in a way qed tagħmel il-ġobb ideali għax għandek it-tfal tista' tqattal ħin magħhom mhux hekk. Tista' toqgħod id-dar, taħdem id-dar jekk trid. Tista' tgħix bħala influencer hawn Malta? Mhijiex faċli biex tidħol u tagħmilha. Però once you manage, yes you can, iva, le tista' llum il-ġurnata. Ġifieri inti tagħmilha u tagħmilha. Le jiena nagħmilha, this is my full time. Imma ħan saqsik di. Bħal kull ħaġa sib minn ħobbok. Let's go. U minn jgħidlek u f'ta' xogħol ara li qed tiżdied minn jgħidlek. Ħafna ħafna. Kif taffettwak? Għalkemm bl-esperjenza u bil-maturità jirnexxielek tikkontrolla ċertu negattività xorta it gets to you, xorta. Jiġifieri jiena bla marrit naqra l-messaġġi u mbagħad tibda tiddupa tagħlilek innifsek jew ma tibda tgħid x'qed nagħmlu ħażin biex in-nies mhux qed jifhmu l-messaġġ tagħna, kif mhux qed jifhmu li huwa xogħol da wkoll. Għax jiena huma li jaraw il-ftit minuti ta' dak li nkunu tfajna. Li x-xogħol li nagħmlu fuq wara ma ħadd ma jarah. Kultant taf x'najdem. Nalla jinsaqqu. Ekku vera ħid kulħadd iħobbok. Eżatt, u forsi mxek ifhem jiena ħamiltu żmieni. Anke naqgħod bija għandu hekk tiċċek jofti. Isma' hemm xi prodotti li tkun lesta ma tirriklamhomx għax imorru kontra l-prinċipji tiegħek, ġifieri ġieli ġik xi prodott. Ma semmu xinu ovvjament. Jem biex għansem id-ditta, ma kien lejdulom jina parti minn ta' sigaretti, jina ma' pejjebx u ma' jamilx sens. Darba mort restorant, mort kilt, moġobnix li kell, moġobnix il-serviz, ħallast il-flus, għettilom plis għanħallaskom biex ma' taħsbux li jina, għetna profitta, għettum ma' sori mux ħanġibkom. Għax mux, jina, I mean, ma' tarxit ma' jelb n-nis, basically, n-nis. Ma' tarax, darba titlef il-trust. Il-kritt. U dinti, jina trusti li snin nibdiħ. Inti po' jina n-nis rridnu rjom, biex vera nħos li jem tajjeb barra. Fimt jekk huwa normali, jekk hux tajjeb ħafna, jiena ħan esprimija. Imma jekk hemm xi ħaġa ħażina m'inhiex ħan nagħmel deni, għax ma nħobbx nagħmel deni lil ħadd. Imma mhux ħanġiba, mhux ħadkun fuq il-programm tiegħi. Kemm il-post kuljum titprepara? Ara, għamel żmien kont nipprepara forsi nipprepara jiena spontanju, rajt jiġifieri bħallum ma nkunx nafx ħantella u nara x'ħantella. Qabel kont intella bejn tu. Ma dik u dik uġeħ ta' ras. Ħafna uġeħ ta' ras, l-aħjar planning. Iwa l-ħin kollu titax tivvinta. Llum jiena nagħmel fatt li at least one to two a day. A post. Stories ħin kollu, jiġifieri stories ħin kollu titara li inti tibqa' titfa' u l-istoris huma naqra iktar raw, naqra iktar naturali. Eħe, l-post iridu jkunu naqra iktar preparati. Ġi laħġiġ l-ek xieħġuner li mux suppost ħarġet. Xie fakkab kif jajdu. Ma jittirlix li ħarġu li affarijiet. Min li namel huwa per eżempju ġili jennaf nitfarraġa li kurriqet u mbagħad iqumu jibatulu tax-xogħol u jaqla lit-tamal. Dawk l-affarijiet eħe iva. Għax ir-raġel li tieħu paġenzja bik sewwajt. Ħafna. Insomma, isma' li kieku tista' kun dubbiena fuq ħajta xi ħadd u tisma' dak li qed jgħidu għand minn tintefa. Naħseb in-naża. Ana rekkem x'aliens. Eħe. Idej u kien nies li jgħidu fuq in-nies. Li jew tħobb tgħid. Ma nħobbx ngħid fuq in-nies, għax jiena, I mean, vera ma nħobbx nagħmel ħsara lil ħadd. Heq tisma' dak kulħadd ukoll ħobbux naqaf ftit il-gossip imma ma nħobbx minn jum bad joqgħod isek-sek ħafna. Ħadd jgħid l-isma' smajġ ġara. Eh, iktar newsy. Eħe, newsy, mhux eħe. U dik kienet Demaris ġiet ftit fuq issa u maħna u ekket tindunaw edha jena ħan intefa bilanċjata fuq issa u għalajna dik tardinna torroċej, ħantuk l-opportunità biex tinfluenzja ftit qabel għandek jinnista dan u saħan biex jibdew isegwuk ukoll. Tiegħu. Mela, bażikament jiena l-profil tiegħi huwa fuq lifestyle, għatkunu ta' fuq ħafrijiet fuq x'inħobb restaurants, x'insib hacks li huma tajbin fuq il-familja, anyway. Il-ġerni tiegħi hija
مش حاجة اللي هنحسب حتى الأوت فتيتي الكل هاتي جيبري ياكل هيك ما يكون شايب يعني إنه هو بياتشي ياكل هيك ما تكون شايب تفشيت التايد ايه وات ذا هيك وات ذا هيك ازاتي هاي ما تفلي نيشتي كونت انفلونسر مالا تال مولو لمسدين ارم سينيور دكين فوق الساق وما دانو زان يا كم شي هات لتشتي قول لي نجيبه فوق دان الساق اي دونا او تاخ تلتانت ياك موش اتترقت في زمن 15 موتا سينيال اللي عندك بزون ساق جديد بحالي مرات سيلجا بازار